Għawdex illi tant inħobb. Hekk fetaħ id-diskors tiegħu il-kandidat għal mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela f'attività taħt it-tinda li organizza l-ħadd filgħodu fir-Rabat Għawdex. Aċċenna li jemmen ferm fil-kapaċità tal-Gżira Uċija u jinsab determinat biex iżomm lill-Għawdex bħala waħda mill-prijoritajiet prinċipali tal-pajjiż. Se nżomm lill-Għawdex fuq quddiem Nett tal-prijoritajiet tal-pajjiż tagħna. Għaliex nemmen fih, nemmen f'din il-ġojjel ta' Gżira, nemmen fl-ambjent ta' Għawdex. Tant sabiħ, tant għandna dan il-ġojjel sabiħ, ejja nibżgħu għalih. Nibżgħu għalih imma wkoll billi jkollna żvilupp sostenibbli. Mhux ma niżviluppawx il-Għawdex, imma niżviluppawh bis-sens. B'mod li jkun hemm il-bilanċ bejn l-iżvilupp u b'mod li jkun hemm il-bilanċ bejn l-ambjent. Xi ħaġa li tista' tintlaħaq. Id-deputat Laburista kompla jispjega kif qed jibbaża l-kampanja għal mexxej Laburista fuq proposti sempliċi għaliex u jħaddan politika sempliċi li hi min-nies għan-nies. Enfasizza wkoll l-importanza tar-rispett u tas-soċjetà magħquda għaliex verament inħobbu lil pajjiżna. F'Għawdex Dr Abela jgħid li din trid tkun paġna ġdida tal-istess ktieb u li għandna niġbdu ħabel wieħed biex nimxu flimkien il-quddiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.